Kienu inawgurati 3 vanni ġodda li se jintużaw għat-trasport tal-priġunieri b'investiment ta' madwar 95,000 euro. Dawn il-vannijiet huma mamra b'tamir elettroniku li jipprovdi aktar sigurtà. Investiment li l-aħħar darba li sar kien 20 sena ilu f'Marzu tal-1997. Id-direttur tal-faċilità Paul De Battista star li l-vannijiet jintużaw kuljum u bekk apparti li l-iskorta se ssir f'ambjent aktar sikur tista' ssir ukoll b'mod aktar effettiv. Dan hekk kif b'kontrast mal-vannijiet preċedenti fost l-oħrajn ġiet eliminata dik magħrufa bħala l-gaġġa. Is-sits li hemm għall-eskorti huma sits magħmulin b'mod professjonali u apposta. Mhux bħalma kellna fil-vannijiet ta' qabel. Neħħejna eliminajna dik li konna nsejħula l-gaġġa li setat f'każijiet ta' inċident tkun perikoluża wkoll u għamilna u minflok il-gaġġa għamilna materjal li huwa ferm iktar sikur u li joħloq ħafna inqas problemi f'każ ta' inċidenti. Ġew ukoll attrezzati b'tamir aktar modern għal vannijiet aktar siguri, b'mod partikolari għal ħarsin tal-uffiċjali korrettivi u għal pulizija li jkunu qed jiskortawhom mal-qorti. Bekk issa l-flotta tal-vannijiet tal-faċilità għal ġar tal-priġunieri telet tal-5 l-akbar flotta fl-aħħar żminijiet. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela qal li fl-aħħar snin żdiedu sew ir-residenti fil-faċilità tant li minn madwar 250 żdiedu għal iżjed minn 550. Dan ifisser li tinħoloq domanda akbar għall-iskorta tar-residenti. Intant dan it-tisħiħ tal-lok ukoll biex għall-ewwel darba se jkun hemm vanna apposta allokatu stazzjonat speċifikament għal ħtiġijiet tal-jors fl-Imtaħleb, il-faċilità li tilqa' residenti żgħażagħ. Kienu installati wkoll 17 il-kamera HD f'diversi diviżjonijiet u nxtraw detectors tal-metall ġodda li jinżammu flit biex tkompli tiżdied is-sigurtà.